ħadd ma jkun impressjonat meta politiku illi jiġi kritikat għal xi ħaġa li m'għamilx sew joqgħod jitkellem dwar il-passat li xi ħadd ieħor għamel ukoll ħażin u allura m'għamilx xejn speċjali bħalma ngħidu bl-Ingliż. Two wrongs do not make a right. Però minnaħa l-oħra, jekk wieħed irid jitkellem dwar progress li sar taħt il-gvern taħt l-amministrazzjoni preżenti, bil-fors biex inti tikkompara mal-passat għaliex inti tittara x'ħallet kif tħalliet l-ekonomija, kif tħallew il-finanzi u kif sabu ruħhom issa bix-xogħol biżel tal-gvern tul dawn l-aħħar sentejn dawn ir-riżultati li qed jintlaħqu. Jekk biss inħarsu lejn l-ekonomija, naraw illi r-rata tal-tkabbir kienet baxxa fil-bidu tal-2013 u bdiet bil-mod il-mod taċċellera. Ġie tal 2%, 2 u biċċa, u mbagħad ġie 3%, u mbagħad ġie 3 u nofs, u l-aħħar riżultat huwa ta' 4%. Ġifieri għandek progress kull 3 xhur illi meta taraħ tajt isma' da xi ħaġa qiegħed isir fl-ekonomija. Issa jista' jkun l-oppożizzjoni tgħidlek imma jiena ħallejtlek ekonomija soda. Li ma kienx il-każ għaliex da bħal bniedem kap ta' familja illi jgħidlek li kien finanzjarjament kien kważi kważi irvina l-familja bil-logħob jew inkella bix-xorb u jiġi mbagħad jiftaħar bit-tfal tiegħu kemm huma kemm kibru għal tul dawn l-aħħar 25 sena. Tajjeb, iva, kibru għall-ħares le, in-natura, imma minnaħa l-oħra ma jfissirx li hu mexxa l-familja tiegħu finanzjarjament kif kellu suppost. U l-istess għall-finanzi, meta inti u nafu fl-ekonomija illi s-self li tkun qiegħed tissellef u żitt mad-dejn, meta inti sibu 12% ġifieri il-prodott fl-2000 jekk nerġa' marru lura anzi fl-1987 id-dejn tal-pajjiż kien 12%. Issa huwa prinċipju ekonomiku li jekk il-gvern jista' jżid is-self tiegħu b'daqs daqs kemm hu tkabbiru l-inflazzjoni f'daqqa, pereżempju, bit-8%, 9%, kull sena xorta r-rata tibqa' l-istess. Għaliex daqshekk tikber l-ekonomija allura pari passu jibqa' l-istess. Imma meta hemm tissib illi tul 25 sena minn 12% tela għal 73%, tfisser illi s-self u d-dejn kiber ħafna iżjed minn 8-10%. Issa kkomparawh mallum fejn il-gvern qiegħed jiddikjara illi s-self dis-sena m'għandux jiżdied biżjed minn 1.6%. Ġifieri inti ktar tkun ristrett x'kun tista' tagħmel. U faċli li tajt għandek blank check u tonfoq il-miljuni ta' miljuni. Għax biex jitilgħu dejn ta' 5 biljun, ġifieri 5,000 miljun euro, miex ċajta, ġifieri dawn intefqu miljuni kbar fuq illi wieħed irid jara l-istorja fuq ix intefqu. Għaliex ma jistax ikun il-laqqas kieku għandek kemm għandek proġetti fil-pajjiż jistgħu jieħdu dak il-volum ta' self il fuq minn dak li jkun qiegħed jinġabar fit-taxxa. U għalhekk wieħed allura għandu jkun gburi illi l-bżulija tal-gvern itwassal mhux biss għal dak it-tkabbir ekonomiku li għadni kemm semmejt, imma li fl-istess ħin u kważi kważi mod kontrarju il-finanzi tal-gvern qegħdin kull ma jmorru dejjem jitjiebu fis-sens illi id-deficit, ġifieri li wieħed jonfoq iżjed milli jiġbor, qiegħed kull ma jmur jinżel. Biss ngħidu illi mill-2012 għal-13 niżel b'120 miljun. Mill-2013 għall-2014 niżel b'100 miljun u b'hekk id-deficit li kien 3.7 niżel 2.7 għandu jinżel fis-sena li għaddiet u dan irid jiġi ddikjarat dal-waqt għat-target tagħna ta' 2.1% u din is-sena l-2015 irid jinżel ukoll għal 1.6%. Dan biex iserraħ il-moħħ kulħadd illi l-ġenerazzjonijiet li ġejjin m'għandhomx għalfejn ikunu mobbija b'dak id-dejn qawwi. Dejn illi kull sena il-gvern irid iħallas li m'għax fuqu 240 miljun euro. Immaġinaw, kull sena inti twarrab 240 kieku u tonfoqhom fuq it-toroq, jew fuq l-iskejjer, jew fuq l-isptarijiet. Minn flok qegħdin inħallsuhom fuq dejn li ġie mill-passat. Meta il-poplu jara it-tkabbir ekonomiku u l-finanzi illi kull ma jmur sejrin għal aħjar,
Dan huwa l-unika mod ki gvern jista' jgħid li dan huwa gvern effiċjenti, gvern biżel, gvern li ġib unur lill-pajjiżna għaliex it-tipoġija fuq il-mappa fejn jattira l-investiment barrani. U għalhekk ir-rating ta' agencies tal-kreditu u organizzazzjoni internazzjonali qegħdin kull ma jmorru dejjem jitkellmu b'mod favorevoli u b'mod li aħna kburin bih, fis-sens li Malta qiegħda tmur fost l-aħjar, jekk mhux l-aħjar, fl-Unjoni Ewropea u anka qiegħda tattira wkoll barra l-Unjoni Ewropea l-attenzjoni ta' gvernijat, investituri u kwalinkwa ħadd ieħor li interessat illi jiġi jinvesti f'pajjiżna. Inselmilkom.